Fil-maġġoranza tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, l-ispiża medja ta' sena biex il-familji isaħnu djarhom u jixelu id-dawl b'mod normali issa qabżet il-paga ta' xahar ta' ħaddiem paga baxxa. Dan ħareġ minn statistika ippubblikata mill-Konfederazzjoni ta' Sħab Soċjali tal-Ewropa li minnha jirriżulta li dan hu l-każ f'16 il-Stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dawn l-iżviluppi qed iseħħu kawża tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna li kkawżat żieda qawwija fil-prezzijiet tal-enerġija madwar l-Ewropa. Il-prezz tal-enerġija fl-Ewropa fil-fatt żdied bi 38% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Minn dan l-istħarriġ ħareġ l-aktar pajjiż fejn jridu jaħdmu sabiex iħallsu l-kontijiet tal-enerġija tagħhom huwa r-Repubblika Ċeka. Hemmhekk il-ħaddiema bil-paga minima jridu jaħdmu aktar minn xarej biex iħallsu l-kontijiet tad-dawl tagħhom ta' sena. Fl-aħħar jiem fir-Repubblika Ċeka kien hemm protesti kbar sabiex jappellaw biex il-gvern ta' pajjiżhom jagħmel xi ħaġa sabiex jikkontrolla il-prezz tal-enerġija. Fl-Estonja u l-Greċja, il-ħaddiema bil-paga medja jridu jaħdmu 54 ġurnata biex iħallsu il-kont tad-dawl tagħhom ta' sena. Fl-Olanda il-ħaddiema bil-paga baxxa jridu jaħdmu aktar minn xahar u nofs biex iħallsu il-kont tad-dawl tagħhom li jkopri 12-il xahar. F'pajjiżi bħal Ġermanja u Franza, il-ħaddiema bil-paga medja jridu jaħdmu aktar minn xahar biex iħallsu il-kont tad-dawl tagħhom ta' sena. B'kuntrast ma' dan, il-prezz tal-enerġija f'pajjiżna baqa' wieħed stabbli hekk kif il-gvern qed ikompli jilqa' għaż-żieda qawwija li ġejja minn barra fil-prezzijiet tal-enerġija. Skont ċifri li kiseb One News, il-familji Maltin u Awċin qed jiffrankaw mill-inqas €1,700 fuq id-dawl, il-gass u l-fuels minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent.